Fis-7 ta' Jannar tiskatta mal-ewwel il-ħidma tal-Partit Laburista brabta mal-kampanja elettorali għall-elezzjoni ġenerali tad-9 ta' Marzu. Mat-tokki ta' nofs il-lejl tal-ewwel jum tal-kampanja elettorali l-Partit Laburista b'konferenza tal-aħbarijiet li fiha nnieda lajta tiegħu għall-elezzjoni ġenerali Malta tagħna lkoll. Fl-ewwel sigħat tal-kampanja elettorali l-Partit Laburista nieda sensiela sħata billboards ġodda fit-toroq illi waslu lajt għal din il-kampanja elettorali. Fl-istess ħin hemm xogħol kbir għaddej minn wara l-kwinti illi issa li bdiet il-kampanja ħaritmu ħafna aktar maġġel u ffukat. Huwa minn hawn ġew f'dawn l-uffiċini li l-Partit Laburista jikkoordina l-kampanja elettorali tiegħu, il-post li minnu qed joħorġu ser ikomplu joħorġu l-messaġġi li l-Partit Laburista ser ikun iwassal tul il-kampanja elettorali. One News tkellem mad-direttur tal-informazzjoni Kert Farrugia dwar il-koordinament tal-kampanja elettorali tal-Partit Laburista. Tokki ta' nofs il-lejl, l-attività li kien hawn ġew kulħadd fuq xogħol u kulħadd jara li kollox ikun minuta b'minuta kif suppost, kienet sabiħ ħafna. Dolodu Joseph Muscat iltaqa' mal-20 ta' volontiera u ħaddiema li qed jaħdmu din il-kampanja u tom l-istess push għall-enerġija biex din il-kampanja li hija kampanja twila nagħmluha man-nies. Il-kampanja tal-Partit Laburista Malta tagħna lkoll hija dwar in-nies. Il-kampanja ta' ħaddieħor hija dwarhom infushom. Bl-istess mod il-bidu tal-kampanja elettorali rat ix-xogħol jirranka f'dak li huwa koordinament mill-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista. Tkellimna mal-kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista, Louis Gatt. Dal-uffiċċju kien ovvjament ongoing kellem kollu, telefonata ma jaqsu xejn minn flus flaxija, lavorja għandna website, għandna email address, għandna affarijiet oħra. Ovvjament l-uffiċċju elettorali ismu miegħu involut direttament ma' proċess elettorali huwa responsabbli mal-proċess elettorali kollu. Dan ir-ritmu jrid jibqa' dejl tul il-ftit aktar minn 60 ġurnata ta' kampanja elettorali illi għandna sal-elezzjoni ġenerali illi ser issir is-Sibt 9 ta' Marzu.